sarmaja d-dizmin nizjiet jgħat jider kif il-ċentri komunitarja s-saxħa il-Berġ għedin ikunu mux bis mil-qwa tajf ma għedin ħallu effett tajf u s-saxħa tal-pazzjenti, tal-klienti illi jkunna fl-ibniet u l-rgula taħna. U għalek għedin komplu niftħu aktar Berġ, aktar ċentri komunitarja s-saxħa madwar Malta Mawdix. L-lum għedin niftħu ċentru jħorġu għal-klin fejn apparti servizz ta' tabib u apparti servizz ta' nurse, qegħdin ukoll nofru servizzi oħrajn speċjalizzati bħalma huwa servizz ta' speech and language pathology u servizz ukoll li jagħmel eżaminijiet fuq l-INA fuq l-allineament tal-INA biex bejn inkomplu nżidu aktar servizzi fil-komunità għal beneficju tas-saħħa tal-ċittadini tagħna.